Is-Sister Michelina Mifsud. Meta kellha biss 18-il sena bdiet taħseb biex issir soru tal-klawsura. Dħalt li taf li hija sejħa tiegħek li dħalt klawsura, ġifieri tkun sejħa Alla. Ma' żmien rad bidliet fil-ħajja tal-klawsura. Meta konna ngħixu fil-monasteru qabel kien iktar affarijiet pereżempju riservati li bħala klawsura la konna qabel kellna żewġ gradi fil-palatorju mhux grada waħda pereżempju. Jekk kien jidħlu n-nies ma kienx jidħlu nies kif pereżempju qed jidħlu issa biex jgħinuna bħala volontieri u hekk. Illum il-ġurnata s-sorijiet ta' dan il-monasteru saru jħabtu wiċċhom ma' diversi problemi li jeżistu fis-soċjetà. Fosthom nies bi problema ta' droga u oħrajn li jgħixu fis-solitudni. Problemi kemm meta jiġu fil-palatorju, kemm meta bit-telefon, problemi ta' mart, problemi fuq drogi, tifhem. Kulinkwa problema li l-bniedem jista' jkollu. Li jista' jgħidlek sister meta inti tisimgħu, jgħidlek sister grazzi li smajtni. Irrakkontat waħda mill-esperjenzi ta' mara li talbet għall-għajnuna. Kienu s-seba ta' filgħaxija niftakar u ġiet persuna u għaltilna ftaħnila għax dak il-ħin ma konniex niftħu nies għax kien konna nagħlqu dak il-ħin għax iktar konna xilu ħafna da. U kienet għalli ftaħ li ftit sista x'għandi bżonn nkellimkom. U ftaħnila u għadet kellimna u dana u bat qaltilna minn hawn ħammur naqbis. U bat għadna nkellmuha ġifieri u dana għadni li samur inġabar id-dar. U da ċemplet mela m'għamlix dak li kellha tagħmel. Iżda l-aktar ħaġa li tinkweta hi li llum il-ġurnata qegħdin jonqsu l-vokazzjonijiet. B'Sister Michelina Mifsud tgħaddi dan il-messaġġ liż-żgħażagħ. M'hawnx familji numerużi, ħadd ma jrid jintrabat. U bħalma ġiġat li dan il-volontarjat ċorta qed jagħmlu l-missjoni tagħhom qed jaqgħdu lil Alla. Qed tifhem, allura bħal speċi huma iktar fil-libertà.